Il-priġunieri fil-faċilità korrettiva ta' Kordin ilhom għal xhur u snin sħaħ jgħixu fl-iktar kundizzjonijiet miżeri li wieħed jista' jimmaġina. Bis-sitwazzjoni tant marret allar li wħud mill-priġunieri jażlu jikkuntattjaw lil Net News diversi drabi biex jesprimu l-frustrazzjoni tagħhom. Dawn il-priġunieri saħansitra għamlu għatta talbiet sabiex il-medja tagħna żżur il-binja biex naraw bajnejna s-sitwazzjoni li qed jgħixu fiha fatt ta' divisions. Iżda kemm il-Ministru responsabbli Byron Camilleri u anke d-direttur tal-ħabs innifsu Chris Jagersma kellhom l-istess tweġiba eżatta. Il-ħabs mhux żu. Il-ħabs mhuwiex żu, jiġifieri nkunu ċari fejn inti ma tistax tmur tiffilmja f'wiċċ il-priġunieri għal nkunu ċari irid ikun hemm. Mhux qed ngħidlek il-priġunieri bħala iċ-ċella importanti. Hemm protokoll tistgħu timxu miegħu bil-qalb kollha. Ma nemminx li l-ħabs huwa żu fejn intom bħala midja tiġu taraw il-priġunieri biex taraw f'liema kondizzjonijiet qegħdin anke. Mhux il-priġunieri ġifieri s-sitwazzjoni m'hemmx għalfejn jkunu l-priġunieri ġol kmamar. Il-persuna li qiegħda fil-ħabs iċ-ċella hija d-dar tagħha. Ovvjament mhux kulħadd jieħu gost li tiġi inti bil-kamera u tiffilmi għad-dar tagħha. Ta' min wieħed ifakkar li l-medja ma tistax taċċessa l-ħabs li f'qallat ta' żoni żgħar li jiġu iddettati mit-tmexxija tal-ħabs stess. U bekk dan ifisser li jekk xi division mhix fl-aqwa kundizzjoni, żgur mhux forsi li l-medja mis-setinata aċċess għaliha. Senilu, il-qorti kienet iddikjarat li l-liġi ma tistax tintuża biex toħloq ostaklu bejn il-ġurnalisti u l-pubbliku. U laqgħet talba ta' Manuel Delija meta insista li drittijiet fundamentali tiegħu inkisru meta ġie mċaħħad minn aċċess liberu għal ħabs u ċentri ta' detenzjoni. Bil-Ministru Camilleri jibqa' jinsisti li l-ħabs huwa aċċessibbli. Intant ma' Net News id-direttur tal-ħabs saħa illi mhux minnu li l-priġunieri qed jgħixu f'kundizzjonijiet żiena, minkejja li kemm il-priġunieri u anke l-gwardjani għalunna mod ieħor. Ovvjament ma nistax niggarantixxi li qatt Mother Jordan ġewwa l-ħabs, ovvjament bħalma jista' jkolli fid-dar tiegħi jew id-dar ta' kulħadd, però ovvjament m'hemmx il-problema tal-ġrieden li qed naraw. Tal-ġrieden hemm l-ikel huwa ħażin immens qed insibu xahar ġol-ikel jumejn ilu ġastilwol ġol-egżanċib qegħdin la fojrer tal-ilma. Qed insaħnu l-ilma bil-ketil. Daqqas jelfa xi iktar importanza. Toroġ kriminal għadni kif daħħalt. Qed jieħdu miżuri short term. U mhix qed jieħdu miżuri long term. Net News ilu xhur jiżvela kummenti ta' priġunieri li jgħidulna bis-sitwazzjoni miżera li qed ikollhom jgħixu fiha. Iżda issa mhux tanli din is-sitwazzjoni marret allar tal-li Jagersma spiċċa jiġħad li din is-sitwazzjoni qatt teżistiet. Sitwazzjoni li tant spiċċat waħda tal-biki li l-unika soluzzjoni f'waqta li tiedet ta' nuqqas ta' spazju għal priġunieri ġodda kienet li jdefsu kemm jifiluħu sodod f'ċellel żgħar. Buħud mid-divisions saħansitra qed iżommu ma' 16 il-priġunier f'ċella waħda, xi ħaġa li konferma Jagersma nnifsu. Dawn l-affarijiet li qed tgħid inti ta' 16 ruħ ġo kamra żgħira b'toilet. Kull dormitorju li jeżisti għandu toilet privat ġo fih, ġifieri ovvjament da mhux kulħadd juża toilet quddiem xulxin. L-ispazju li hu ġifieri aħna m'għandniex xi spazju li unlimited li nistgħu kemm nisviluppaw kemm irridu. Informazzjoni li waslet għand Net News tikkonferma kif wħud mill-priġunieri f'xi divisions qed jgħixu 16-il sodda f'ċella waħda, toilet u sink wieħed biex iservu lil dawn in-nies kollha u ċellel bla ebda ventilazzjoni ta' xejn, tant li issa sar anke perspex mal-kanċell. Dan apparti kanal ta' dranaġġ li għaddej minn nofs ta' ċellel bil-priġunieri ikollhom iqattaw ma' 23 sija msakrin ġewwa frieħa insapportabbli ta' drenaġġ.